Il-qasam mediku, dak turistiku u l-investiment kienu diskussa flaqa li saret nhar it-tlieta bejn il-Prim Ministru Joseph Muscat u Sultan bin Khalifa Al Nahyan, iben il-President ta' Abu Dhabi. Oqsma li jistaw isaħħu l-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat fisser kif Malta għaddejja minn żmien fejn l-ekonomija Maltija hija b'saħħitha. Dan fl-istess waqt li elenka fuq id-diversi investimenti li qed isiru u li se jsiru minn diversi pajjiżi f'Malta. Min-naħa tiegħu Sultan bin Khalifa Al Nahyan qal li ħares il-qudiem biex isir jaf iktar x'joffri pajjiżna bilan li tissaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Il-laqat qed isiru fl-isfond tar-raba' edizzjoni tal-World Government Summit, konferenza li tlaqqa dinjitarji biex jiddiskutu il-ħarsa lejn il-futur ta' tmexxija tal-pajjiżi. Tul iż-żjara il-Prim Ministru huwa akkumpanjat mill-Ministru għall-Enerġija Konrad Mizzi u l-Ministru għall-Ambjent Leo Brincat. Fl-istess jum il-Ministru Konrad Mizzi iltaqa' mal-Ministru tas-Saħħa tal-United Arab Emirates Abdul Rahman bin Al Mohammed. Iddiskutaw inizjattivi fil-qasam mediku fosthom taħriġ biex ikun identifikat minn kmien il-mart li jkun hemm skambju ta' tobba biex iżidu l-esperjenza li pazjenti jintbagħtu barra għal trattament li tkun imsaħħa l-industrija tal-farmaceutika u li fis-smartphones wieħed ikollu aċċess għal apps speċjalizzati fil-qasam tas-saħħa. Il-Ministru Mizzi stqarr li diġà hemm impenn miż-żewġ naħat biex tissaħħaħ il-kooperazzjoni fil-qasam mediku. Aħna bħala pajjiż mixjin biex intejbu s-servizz tas-saħħa tagħna. L-prijorità huwa l-pazjenti ġewwa Malta. Biex nagħmlu dan u biex nagħmlu s-saħħa sostenibbli nixtiequ wkoll inġibu l-aqwa ta' medical services ġewwa pajjiżna. U għalhekk ġibna numru ta' investimenti mill-Istati Uniti, investimenti mill-Ingilterra, investimenti minn postijiet differenti. Illum flimkien mal-Ministru tas-Saħħa tal-Emirati ddiskutejna kif nistgħu nikkoperaw aktar fil-qasam tal-medical tourism u l-farmaceutika. Għaldaqstant fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin se jkollna numru ta' delegations Maltin kif ukoll delegations mill-Emirati li se jżuru pajjiżna bil-ħsieb li naraw kif nistgħu nkattru aktar investiment fis-settur tas-saħħa u kif nistgħu nagħmlu jkollna aktar kollaborazzjoni. Kienet tlaqa li tula ġie elenkat it-turiżmu mediku u l-investiment li se jara l-qasam tas-saħħa.